Paċi magħkom ħbib tiegħi u nittama li tinsabu qawwijin u sħaħ. Il-liturġija ta' dan it-23 ħadd ta' matul is-sena ikellimna fuq ħaġa tassew importanti u meħtieġa fil-ħajja nisranija u anke fil-ħajja ċivili, fil-ħajja soċjali. Din hija il-korrezzjoni. Kemmu bżonjuż, kemmu tajjeb li wieħed iwiddeb lil dak li jkun għamel xi żball. Però illum il-Mulej Ġesu jgħidilna kif għandha ssir din il-korrezzjoni. Il-korrezzjoni jew it-tweddib għandu jsir bimħabba li ma bħala għax il-korrezzjoni ċanfira diġà hija qiebsa minna nnifisha, imma meta issir bimħabba u rispett, allura imbagħad dak l-uġieħ, dak l-uffa, dak id-dwejja jinbidel fena. U wieħed ibirek lil dik il-persuna li tkun ġibditlu l-attenzjoni. Meta tkun saret mod speċjali bimħabba li ma bħala. Dak il-mor ta' ċanfira jinbidel fih l-ewwa meta wieħed jinduna u jaċċetta l-fatt li kellu bżonn dik iċ-ċanfira, dik it-twiddiba. Ma nafx jekk ma tiftakrux min għandu l-età tiegħi jiftakar żgur. Meta konna għadna l-iskola primarja, tiftakru kienu jagħtuna iż-żejt tal-ħuta. U iż-żejt tal-ħuta kellha toma ħażina. Imma sustanzjuża, imma t-toma tagħha ħażina. Allura x'kienu jagħmlulna? Niftakar konna nkunu wara xulxin aħna tfal bil-marfa f'idejna li konna nġibu mid-dar, il-purtinarju u l-purtinara fl-ixkun kbir f'idejha u kienet tferralna marfa kull wieħed ta' żejt tal-ħuta. Imbagħad wara kien ikun hemm xi purtinar ieħor jew purtinar oħra u kienet tagħtina jew ħelwa jew inkella niftakar kjub ta' zokkor. Ħalli inneħħu xi ftit minn dik it-toma ħażina. Hekk hija ċ-ċanfira. Hija għandha toma ħażina ċ-ċanfira meta xi ħadd jiftaħlek għajnejk u xi kultant forsi jkun hemm xi għajta jew xi rabbja. Imma mbagħad maż-żmien dik iċ-ċanfira tinbidillek fih l-ewwa li ma bħala. Però is-sigriet biex ċanfira tkun floka, tkun tajba hija li din iċ-ċanfira issir bimħabba. It-tieni, min jagħmilha qabel ma jagħmilha jiftakar li huwa jew hija wkoll f'baħar wieħed li aħna l-koll midinbin quddiem il-mulej. U allura min-naħa tiegħi meta nkun se nagħmel ċanfira, x'nagħmel? Niftakar f'xi dnub oħxon tiegħi u malajr niġi f'posti, ħalli meta jara niftaħ għajnejn persuna, dan nagħmlu bimħabba kbira, mingħajr ma nimponi, mingħajr ma nisserdaq fuq dik il-persuna, imma nibqa' fuq il-livell tagħha. U allura jiena ma nintrefax fuqha għax naf li jiena midneb daqsa jew iktar minna. Wara kollox il-Malti xjgħid. Min jara ħotobtu jaqa' u jmut sobtu. U għandna hawn ieħor li jgħid kulħadd għandu xi ħaġa tinten taħt tabtu. U allura jiena meta nċanfar il xi ħadd bil-fors nagħmilha bimħabba li ma bħala. Ħalli kemm jista' jkun dik il-persuna tilqa' dik it-tweddiba wara kollox għal ġid tagħha. Niftakru li Ġesu qatt fil-ħajja tiegħu ma għajjat jew għajjar lil xi midneb. Anzi, ħadhom tassew biħlewa li ma bħala lil dik l-adultera li ridu iħaġruha, ikkundannawha. Ġesu Alla jiena ma nikkundannakx. Imma Alla araw iċ-ċanfira ħelwa. Alla mur binti u tidnibx iżjed. Lil Zakkew li kien ħallil kbir, ħallil fuq il-ħallilejn, meta raħ fuq is-siġra ma jrux xi waħda, imma x'qallu? Qallu inżel minn hemm Zakkew għax illum mistieden għandek. U dak niżel bil-fer kollu u għamillu festa festun. U l-ħallil li kien mislub fuq is-salib miegħu, meta dak dar lejh fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtu qallu ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Ġesu ma qallux dabbar rasek itlaqlem, issa qed titlobni għax wasalt fl-aħħar. Le. Ġesu x'għamel? Ġesu qallu il-lejla tkun il-ġenna miegħi. Ħbib tiegħi, din il-ħlewwa ta' Ġesu għandna xhieda tagħha mill-istess nies
li kienu jisimaw lil Ġesu b'qalbhom kollha. Infatti darba fost l-oħrajn staġbu għal kliem mimli ħlewwa li kien ħireġ minn fommu. Jalla jiena u intom ikonna din il-karatteristika, din il-ħaġa li tispikka bħala nsara, il-ħlewwa li tant u tant għandna bżonna illum. Tislijiet mill-Kunventana tal-Kabuċċini ta' Rabat Għawdex. Paċi u ġid ħbib tiegħi. Saħħit u bħal dejjem stay safe. Kunu mbirkin.